L-erba' filgħaxija fil-Parlament Tonio Fenech iddikjara li ma jħoss li għandu jirriżenja wara l-pubblikazzjoni tar-rapport dwar id-Dipartiment tal-VAT. Iħoss il-Ministru li fid-dawl ta' dan ir-rapport għandu jissottometti r-riżenja tiegħu lill-Prim Ministru. Id-dover tiegħi jien għamiltu li nara li l-kontrolli illi intalbu minn dak ir-rapport jitlu f'posthom. Tonio Fenech qal li kien ikun perikolus ħafna l-integrità finanzjera tal-pajjiż li kieku r-rapport ġie ppubblikat qabel. Fuq mistoqsija tad-deputat Laburista Leo Brincat, Tonio Fenech qal li ma jafx jekk fi żmien li kienu qed isiru l-abbużi kienx qed jingħata wkoll il-performance bonus lil dawk responsabbli. Intant fuq każ separat l-eks segretarju privat tal-Ministru Tonio Fenech Noel Borg Hedley ingħata l-libertà bil-kundizzjoni li ma jagħmilx reat ieħor fi żmien 3 snin wara li wieġeb ħati li rċieva flus b'tixħim għalih u għal terza persuna. F'Novembru tas-sena l-oħra Noel Borg Hedley kien żvela li l-Ministru Tonio Fenech irċieva flus mingħand il-kumpanija JPM Brothers biex jiffinanzja il-kampanja elettorali tiegħu. Ta' dan beda jiġi investigat mill-Pulizija fuq talba ta' Tonio Fenech. Noel Borg Hedley kien iddikjara li meta kien jifforma parti mis-segretarjat privat tal-Ministru Tonio Fenech fisem il-Ministru kien qed jirċievi ċekkijiet mingħand il-kumpanija JPM Brothers. Flus li ingħataw bit-tpattija tal-li Tonio Fenech en li l-JPM Brothers jitnaqsulhom jew jinħafrulhom multi fuq beħ ta' proprjetà mhux dikjarat.